L-arma li allegatament intużat minn Francesco Fenech miż-Żejtun u Lorin Scicluna minn Raħal Ġdid sabiex inqatel Lassana Cisse f'Biha f'April li għadda se tintbagħat l-Olanda għal testijiet ballistiċi. Il-Maġistrat Ian Farrugia ħareġ din l-ordni f'digrit li huwa ta' wara talba kienet saret f'Lulju li għadda. Il-prosekuzzjoni kienet talbet lill-qorti biex tappunta espert ballistiku sabiex jeżamina l-arma li ġiet sparata u li din kienet instabet fil-possess ta' Lorin Scicluna li bħal sieħbu l-akkużat Francesco Fenech huwa ex soldat fl-Armata ta' Malta. Għandhom isiru wkoll analisi komparattivi fuq l-iskrata xi kienu nstabu fil-madwar u anke dawk misjuba fil-ġisem tal-vittma. Il-pistola li allegatament intużat mill-akkużati se tiġi ttestjata mill-Istitut Forensiku Olandiż ġewwa The Hague. Francesco Fenech ta' 21 sena u Lorin Scicluna ta' 22 sena jinsabu akkużati li qatlu lil Lassana Cisse Sulejman ta' 42 sena mill-Kosta tal-Livorju fekk imsejjaħ qtil motivat minn twemmin razzista fejn il-qattiela sparawlu waqt li kienu qegħdin isuqu karozza f'Biha. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Kitarno filwaqt l-avukati Franco De Bono, Chris Buzietta u Julian Farrugia qegħdin jidhru għal Lorin Scicluna. L-avukat Giannella De Marco u Stephen Tonna Lowell qegħdin jidhru għal Francesco Fenech.